Ħafna jqisu l-loti tad-demm u l-organi bħala ġest ta' altruiżmu li permezz tiegħu tista' ssalva ħajja ħadd ieħor. Christine Grixti hija mara li ta' 16-il sena bdiet tesperjenza problemi b'qalba, problemi li fi ftit snin wasluha għal bżonn ta' trappjant tal-qalb. Ma' One News, Christine spjegat kif minkejja hija damet 3 snin tistenna trappjant ta' qalba, il-mument li fih ingħatatilha l-aħbar kien wieħed kommoventi ħafna. Kelli telefonata fej qalu li x'aktarx li nstabet qalb, so tistgħu timmaġinaw x'emozzjoni kienet kbira, imma fl-istess ħin kelli diqa għax kont naf li la waslet il-qalb tiegħi xi ħadd ieħor tilef ħajtu. Christine spjegat kif minkejja li kienet instabitilha qalb, sabiex saritilha l-operazzjoni hija kellha bżonn ukoll ammont sostanzjali ta' demm. Fil-lejl tal-operation, nista' nimmaġina li waqt l-operation kelli bżonn id-demm, vodiri again at night li id-demm kien bżonn juża lija wkoll. Imma having said that, on mal-lejl bej il-ġimgħa għas-sibt tlift 2 liters of blood. F'lejl wieħed, Christine irċeviet aktar minn 6 boros demm u għalhekk saħqet dwar l-importanza li jkun hemm riserva ta' demm b'saħħitha. So tawni demm immedjatament. Kieku ma kienx hemm dak id-demm, jiena xorta kont ħamut, vodiri b'qalb tajba, imma xorta kont ħamut. Hija spjegat kif wara xhur ta' rkupru ħajjita għamlet pass kbir il qudiem u dan grazzi għal ġest altruistiku tal-qraba tad-donatur. Imma qed ngħix ħajja b'kwalità aħjar, I mean fej qabel ma kontx inħoss heartbeat, illum qed inħossha fej qabel ma kontx nista' nimxi mal-familjari tiegħi, mal-ħbieb, mar-raġel, illum il-ġurnata nista' nimxi. U nista' nagħmel ċerta affarijiet li qabel ma kontx nagħmilhom. Dana kollu bis-saħħa ta' min tani l-qalb tad-donor tiegħi. Christine temmet billi rringrazzjat lil dawk kollha li bis-saħħa tagħhom issa setet tibqa' tgħix. Lilu nitlob għalih kuljum, il-familjari tiegħu nirringrazzjahom u nitlob il-bambini iżhom idejh fuqhom. Fl-istess ħin ukoll nirringrazzja lil dawk in-nies li ma nafhomx li ħadd id-demm tagħhom ukoll.